Xahar nofs wara s-serqa mill-Knisja tal-Immakulata Konċizzjoni f'Bormla, il-Pulizija sabet l-oġġetti sagri u d-debijiet li l-valur tagħhom ilaħħaq l-eluf ta' euro. Dan matul ir-rejd li sar f'dar fil-Kottonera wara li allegatament wieħed mill-akkużati li tresqu qorti brabta ma' din is-serqa ikkopera mal-Pulizija. Sorsi qrib l-investigazzjoni tal-Pulizija qalu ma' One News li fir-rejd instabu l-oġġetti misruqa kollha, inkluż il-labra tal-brillantini li fil-jiem tal-festa titwaqqal fuq il-kwadru tal-Madonna. Labra li meta nserqet kienet stmata li tiswa madwar 20,000 euro, iżda r-riżulta li l-valur tagħha ma kienx ta' aktar minn 100 euro. Il-ħsieb kien li di tiswa ħafna tal-brillantini u hekk konna għadna kif ġibnija minant il-restawratur tal-fidda x'kienet daqsxejn miksura u meta kellimnieh issa wara s-serqa il-valur tagħha kemm hu għalinna li ma tiswix ħafna iktar minn 100 euro. Iżda minkejja li l-valur ma kienx daqskemm kien maħsub, l-oġġetti misruqa kellhom valur sentimentali importanti ħafna għall-Bormliżi. Għall-Bormliżi il-fatt li intmess is-sagrament u l-konċizzjoni provaw għall-inqas imissu l-konċizzjoni hija biex ngħidlek traġedja kbira. U kulħadd kelma waħda ġifieri kellna bżonn insibuhom daw l-affarijiet u għall-grazzja tal-Alla issa nstabu. Is-serqa mill-kolleġġjat ta' Bormla seħħet wara li l-ħallalin ixxabtu mal-scaffolding li bħalissa hemm mal-faċċata tal-Knisja minħabba ir-restaw li qed isir. Jidher li l-ħallil daħal mintiqa żgħira u tefa' ħabel minn fuq il-kor biex ikun jista' jixxabbat miegħu u jinżel għal isfel. Bis-sagristan tal-parroċċa intabaħ bis-serqa wara li daħal fi knisja biex iħejji għall-ewwel quddiesa. Episodju li wassal biex il-Knisja ta' Bormla iżżid is-sigurtà. Diġà ħadna ħafna valuri l-iktar prinċipali hija fittixna milna u waħħalna l-alarm. Ġifieri l-alarm issa qiegħda taħdem. Però rridu nieħdu ħsieb ukoll l-abdejna l-affarijiet il-froġa naqluha kollha. Se nagħmlu kameras anke biex ikollna l-possibilità ta' live streaming ta' ċertu ċelebrazzjonijiet u rridu nirranġaw ukoll il-ħġieġa tan-niċċa tal-Madonna li ġiet mibruxa fl-attentat li tinfetaħ ġifieri wkoll. Kienu Marflin Kriċċola ta' 30 sena u Ġalluka Sultana ta' 17 sena minn Bormla li tresqu l-qorti mixrija b'din is-serqa. Serqa li allegatament saret wara li Sultana issellef xi flus biex jaddihom lill-akkużat ieħor. Madankollu jidher li żviluppat problema biex ikun jista' jsir il-ħlas u allegatament tfassal pjan biex issir is-serqa mill-Knisja ta' Bormla, blan li jkunu jistgħu jagħmlu tajjeb għal dan is-self. L-akkużati wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontrihom, iżda minkejja dan, il-qorti ordnat li Kriċċola li kien il-moħħ wara din is-serqa ma jingħatax il-ħelsien mill-arrest filwaqt li Sultana ingħata il-ħelsien mill-arrest fuq numru ta' kundizzjonijiet. Iżda minkejja dawn l-akkużi l-Arċipriet ta' Bormla se jkun qed jaħfer lill-akkużati. Li ħfirtilhom mill-bidu li ġrad il-biċċa u nħobbhom kollha u dejjem kien u tlabt għalihom u nibqa' nitlob għalihom. Ix-xewqa tiegħi kienet illi huma jgħixu ħajja tajba u jduru lejn Ġesu. Bl-Arċipriet appella biex anke l-Bormliżi jaħfru liż-żewġ akkużati u jitolbu għalihom u ringrazzjaw wkoll lill-Pulizija għall-ħidma tagħhom.